Il prim ministru Roberta Bela qed jibqa' jiddefendi l-attakki li jagħmel il-whip laburista Glenn Bedingfield fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Dan meta aktar kmieni din il-ġimgħa uża l-ħin tiegħu fil-Parlament biex jattakka lill-qrati u lill-pulizija wara r-rejd li għamlu fuq id-dar ta' Joseph Muscat. Perkużizzjoni tal-pulizija illi tqajjem aktar mistoqsijiet milli issejb ir-risposti. Mil-mod ta' kif issejħed din il-perkużizzjoni sal-ħin li fih marru l-pulizija iħabtu mal-bib ta' familja fil-bidu tal-ġurnata fis-sabata fil-għodu ħin mill-aktar skomdu għal kull familja. Bil-Prim Ministru jibqa' ma jikkundannax dan id-diskors kontra l-istituzzjonijiet. Glenn nesprima il-fema tiegħu. Anke l-Ministri tal-Gvern bl-aġir tagħhom baqgħu jinjoraw l-attakk ta' Glenn Bedingfield fuq il-qorti u l-pulizija u ħadd ma kkundanna d-diskors tal-whip laburista anzi għażlu li jinjoraw dan is-suġġett sensittiv. Tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield? M'għandix kumment possibbli fuq dak li qal. Ministru, tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield tal-bira? Grazzi ħafna. Possibbli m'għandix tikkumenta fuq dak li qal fuq l-attakk li għamel? Tikkundannaħ? Tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield? Good afternoon. Tikkundannaħ dak li qal il-bra fuq l-istituzzjonijiet? Dak li qal Glenn Bedingfield il-bira tikkundannaħ? Ministru, l-attakk fuq l-istituzzjonijiet tikkundannaħ? Ta' Glenn Bedingfield tikkundannaħ tal-bira? Ma smajtux ta'. Possibbli ma smajtux dak li qal fuq il-medja mkien? Ta' l-istituzzjonijiet, Ministru, x'taħseb int fuqha? Qedlek. Nixtieq tweġibni m'għedlek jiena x'qal attakka l-istituzzjonijiet. Ministru, l-attakk fuq l-istituzzjonijiet ta' Glenn Bedingfield tikkundannaħ? L-importanti l-istituzzjonijiet jagħmlu kollha xogħolhom u eżatt. Ma tikkundannaħ dak li qal? Tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield tal-bira? Tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield tal-bira? Hemmx nikkummenta ta'. Ministru, tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield? Tikkundannaħ id-diskors tal-bira d-attakka l-istituzzjonijiet il-bira Glenn Bedingfield? Ministru, tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield tal-bira? Sirmilkom. Possibbli ma tikkundannax dak li qal? Minħa taħħom il-Ministri Jose Herrera u Edward Zamit Lewis iddefendew lil Bedingfield fil-waqt li saħqu li kellu dritt li jitkellemek. Ministru, tikkundannaħ id-diskors ta' Glenn Bedingfield? Glenn Bedingfield u MP u għandu dritt tal-opinjoni tiegħu li jagħmel. Kull deputat parlamentari għandu l-istil tiegħu ta' kif jagħmel il-kritika tiegħu. Fost l-istituzzjonijiet li ġew attakkati minn Bedingfield kien hemm il-pulizija, il-qrati u l-maġistrati, l-uffiċċju tal-Ombudsman u l-eks-imħallef Joseph Said Pulicino kif ukoll il-Maġistrat Gabriel Lavella bil-whip laburista jinfexxu wkoll f'attakk fuq il-ġurnalisti. Issa bla dubju r-rapportaġġ ta' dan jekk isir rapportaġġ ta' dan id-diskors tiegħi sa jgħidu li qed ngħeddet li qed nattakka. U li qed infixkel l-istituzzjonijiet fil-qadi ta' dmirijiethom. Meta dan jagħmlu huma u tagħhom jippruvaw itoħlilna. Bil-wib Xerawna De Bono, Net News.